Il-Gvern ħareġ sejħa l-proposti biex is-sit tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi f'San Ġiljan u xi artijiet fil-madwar ikunu żviluppati fi proġett turistiku ta' divertiment li l-għanewlini tiegħu ikun li jiġbed turisti ta' kwalità. Din is-sejħa segwit ħabbira tal-Gvern fil-baġġett tas-sena d-dieħla li għandu jinbena ITS ġdid fi Smart City. Il-Gvern qal li din ir-rilokazzjoni se tkun qed tagħti prodott aħjar lill-istudenti u l-industrija u li dan se jkun wieħed mill-ikbar proġetti li qatt saru għar-riżorsi umani fit-turiżmu, tant li għalih se jkunu investiti madwar 56 miljun euro. Kien fid-dawl li dan ifisser li jitbatta l-sita fejn hemm l-ITS bħalissa li l-Gvern qed jara li jisfrutta bl-aħjar mod il-potenzjal tiegħu. B'hekk se jkun qed jagħti konċessjoni biex il-post jitmexxa skont il-pjanijiet il-ġodda u fi stqarrija ntqal li din se tikkomplimenta l-pjan tal-Gvern għall-Bajja ta' San George. Dawk interessati issa jridu jiġbru dokument minn Project Malta li skont tarif li għandu One Use jinkludi qatt ta' kundizzjonijiet u l-viżjoni tal-Gvern għaż-żona fid-dettall. Intant, is-sit fejn hemm l-ITS huwa wieħed f'żona ta' valur ekonomiku qawwi u li tul is-snin li ġejjin mistennija tara investiment kbir anki minn operaturi fis-settur turistiku fil-viċin. Tant li fl-aħħar xhur il-Lukanda Corinthia diġà ħabbret li se tinvesti biex tilħaq dak li jissejjaħ livell ta' sitt stilel.